Din hija silta mill-introduzzjoni tal-Messa di Gloria għal Due Cori li l-kompożitur klassiku Malti Francesco Azzopardi kompona fl-1776. Il-professur Dion Buħaġar skopra b'ċikka dan il-kompożitur tal-aħħar tas-seklu 18 u l-bidu tas-seklu 19 waqt li kien għaddej b'riċerka l-istudju tiegħu fil-London Ontario University fil-Kanada lura fl-1985. U kien grazzi għal din ir-riċerka li wassitu biex jagħmel masters u 3 PhDs dwar dan il-kompożitur li qajla ħadd kien jaf bih biex bekk ingħata aktar viżibilità. Saqsien il-professur Buħaġar dwar l-relevanza ta' Francesco Azzopardi għall-istorja mużikali Maltija. Il-relevanza tiegħu huwa li dal-bniedem huwa wieħed mill-aqwa rappreżentanti tal-perjodu klassiku f'Malta, jiġifieri qegħdin ngħidu dak il-perjodu li fjorixxew Mozart u Haydn ġewwa Vienna. Dal-bniedem huwa bniedem kien jaħdem ir-Rabat mesa di Kappella l-Imdina u barra mill-kompożizzjonijiet li kiteb kbar u d-dies anke oratorju li ma stajniex insibu, kiteb ukoll trattati li ġew tradotti u pubblikati ġewwa Pariġi u dam ħafna snin, iktar minn 20 sena, popolari fit-tagħlim pedagoġiku tal-kompożizzjoni ġewwa Franza. Il-professur Buħaġar ħass li għandu jaqsam din ir-riċerka fuq Azzopardi mal-poplu Malti billi kollabora mal-pubblikaturi faraxa u ġie pubblikat ktieb bir-riċerka u katalgu tax-xogħlijiet tal-kompożitur. Francesco Azzopardi li kien bniedem koltu rispettat fiċ-xriki ta' żmienu, studja f'konservatorju f'Napli fejn minkejja l-faqar f'Malta huwa studja b'mod professjonali. Għalkemm il-mużika sagra hija l-qofol tax-xogħlijiet tiegħu, Francesco Azzopardi kiteb ukoll mużika leġġera li mhijiex liturġika. Fost ix-xogħlijiet il-kbar li Azzopardi ġie kummissjonat kienet il-Messa dei Morti għall-Imperatur Leopoldu II tal-Awstrija. Dan il-ktieb ġie mniedi f'pajjiż Francesco Azzopardi ir-Rabat ġewwa l-Mużew Winja Court u jinsab għal beħ fil-ħwienet ewlenin.